Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, nilqgħukom għal l-ordinazzjoni presbiterali ta' Diaknu Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Immakulata Konċizzjoni u San Giuseppe fil-Qala. Il-Knisja tal-Assunta, il-matriċi fiċ-ċittadella ta' Għawdex, diġà tinsab miżgħuda bil-poplu ta' Alla illi ġie biex jiċċelebra dan il-mument speċjali, għażiż, mhux biss fil-ħajja ta' Dun Gabriel, imma wkoll fil-ħajja tal-Knisja f'Għawdex. Din hija l-ewwel ordinazzjoni presbiterali illi l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, kemm ilu raj ta' din id-djoċesi, se jmexxi fis-sede episkopali tiegħu, jiġifieri fil-katedral. Dan għaliex minħabba il-pandemija, is-sena l-oħra, l-ewwel ordinazzjoni presbiterali li huwa mexxa tas-saċerdoti Fra Etienne Gilson, Franġiskan Konventwal, u d-djoċesan Andrew Grima kienet saret bħal da żmien sena fir-rotunda arċipretali tax-Xewkija. Wara dakinhar kienet tmexxit ukoll mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma l-ordinazzjoni djakonali ta' Gabriel, illi llum se jiġi ordnat saċerdot. Għalhekk teknikament dan huwa it-tielet saċerdot illi qiegħed jordna l-Isqof Anton Tewma kemm ilu Isqof ta' Għawdex minn Awwissu ta' l-2021. Id-Diaknu Gabriel Vella, illi minn hawn ftit tal-mumenti oħra se tibda l-ordinazzjoni presbiterali tiegħu, twilet il-Qala Għawdex fis-6 ta' Marzu 1996. U ħa l-ewwel edukazzjoni tiegħu fl-iskola primarja tal-Qala u fis-sekondarja Ninu Cremona fil-Belt Victoria. Beda l-kors fis-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu f'Settembru 2015. Is-sena intermedjarja għamilha f'Modena, l-Italja. U lura mis-sena intermedjarja kompla l-kors fis-seminarju u wettaq esperjenzi pastorali fil-parroċċi tal-Katedral, iż-Żebbuġ, Għajn Silem u preżentement f'ta' San George fil-Belt Victoria. U arċiva l-Ministeru tal-Lettur minn idejn l-Isqof Mario Greg, dakinhar amministratur apostoliku għal Għawdex, f'Jannar 2020, waqt li ġie istitwit akkolitu fl-istess santwarju arċipretali tal-Qala l-parroċċa tiegħu nhar l-Immakulata Konċizzjoni 8 ta' Diċembru tas-sena 2020. Ġie ammess bħala kandidat għall-Ordni Sagri f'din il-Knisja Katedrali f'Mejju tal-2021. U l-ordinazzjoni djakonali mmexxija mill-Isqof Anton Tewma saret fit-18 ta' Ġunju 2021. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se tkun animata bil-kant mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Il-qudiesa li se tiġi esegwita hija dik li kienet ġiet komposta għal ġublew tal-Ħniena Misericordja minn Dun Joseph Kurmi. Il-lejla sejrin nassistu għal din iċ-ċelebrazzjoni illi fiha l-Isqof ta' Għawdex jagħti l-ordinazzjoni presbiterali il-Ħuna Gabriel. Il-mumenti eżies, qaddisa, sinifikattivi ħafna ta' tqejjid tal-idejn u tad-dilka biż-żejt ikkonsagrat tal-Griżma, iż-żejt illi bih bosta adolescenti f'dawn il-ġimgħat fil-parroċċja Għawċin qed jiġu midluka wkoll fis-sagrament tal-konfirmazzjoni, iż-żejt illi l-Isqof ikkonsagra dakinhar ta' ħamis ix-xirka filgħodu proprju f'dan it-tempju sabiħ u għażiż għall-poplu ta' Alla fil-Knisja ta' Għawdex, il-Katedral tal-Assunta. Il-lejla Ħuna Gabriel sejjer jersaq quddiem l-Isqof u jagħmel il-wediet. Illum inġbarna f'din il-Knisja Katedrali sabiex nieħdu sehem fis-sagrifiċċju tal-Quddiesa illi fiha Monsinjur Isqof Anton Tewma se jordna Presbiteru li Diaknu Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Immakulata Konċizzjoni u San Giuseppe fil-Qala. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, is-sagrament tal-Ordni Sagri jimmarka lil kandidat għal presbiterat
u jxebbħu ma' Kristu, is-Saċerdot Etern. Dan sabiex ikun jista' jaqdi l-missjoni avdata lilu fl-isem u fil-persuna ta' Kristu. Il-Ministeru tas-Saċerdot huwa li jxandar l-Evanġelju, ikun raj tal-poplu ta' Alla u li jiċċelebra l-kult divin. Huwa fis-sagrifiċċju Ewkaristiku li s-Saċerdot jeżerċita b'mod l-aktar għoli il-Ministeru tiegħu. Sabiex jinżamm ambjent ta' talbu ġabra, nistednukom sabiex titfu l-mobiles u segwu ċ-ċelebrazzjoni minn fuq il-libretti mqasma, illi wara din iċ-ċelebrazzjoni intom mistiedna tieħdu magħkom bħala tifkira. Smajna hemmhekk l-introduzzjoni mis-seminarista għal din iċ-ċelebrazzjoni, fakkarna wkoll fil-ktejjeb illi jinsab fidejn il-miġema hawnhekk preżenti fil-katedral, ktejjeb illi fuq quddiem iġib ġbija tal-ġrajja ta' Gideon mit-Testament il-Qadim. Il-mulej fil-ktieb tal-imħalfin jgħidlu jiena nkun miegħek u qatt ma nitilqek. Ġbija li ġiet impitra l-okkażjoni mill-artista Awċi Aaron Formosa u rregalata li djaknu li se jiġi ordnat saċerdot u mqiegħda minnu fuq is-santi ta' tifkira. Intant qabel nibdew nixtieq anki nilqa' magħna lil dawk kollha li qed jingħaqdu permezz tal-mezzi soċjali, permezz tat-televiżjoni, permezz ukoll tal-internet. Ejjew flimkien mal-kor inkantaw hawn jinġej mulej.
Bosta huma s-saċerdoti li qegħdin jikkonċelebraw flimkien mal-isqof Anton Tewma il-lejla f'din il-qudiesa. Fosthom ukoll l-isqof ta' Tripli, George Buġeja, Franġiskan, illi jinsab ukoll hawnhekk il-lejla għal din iċ-ċelebrazzjoni. Jieħdu sehem ukoll diversi djakni mill-Arċidjoċesi ta' Malta, illi ftit tal-jiem biss ilu ġew ordnati djakni mill-Arċisqof Charles Scicluna. Ekku bħalissa Huna Gabriel mexa f'din il-proċessjoni u sab postu wkoll fuq il-Presbiterju u diversi se jkunu l-mumenti li aħna sejrin ngħixu f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla illi fihom hu se jiġi mitlub jagħti l-kelma tiegħu l-isqof imma fl-aħħar mill-aħħar lill-Mulej Alla illi lilu qed jingħata bħajtu kollha b'dak kollu li hu biex ikun għaddej tiegħu fuq l-altar. L-aħħar saċerdoti li kellha il-parroċċa tal-Qala ġie ordnat fl-2011 mill-isqof Mario Grek huwa Father Christoph Buttigieg. Il-lejla l-parroċċa tal-Qala tifraħ b'dan is-saċerdot ġdid li se jiġi ordnat. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U Jeżis inġbarna fl-imkien biex tilqgħu id-don ta' Alla fil-persuna ta' Gabriel. Ejjew inġeddu wkoll l-akkoljenza tad-doni ta' Alla fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna s-saċerdoti inġeddu l-wediet li għamilna snin ilu. Intom, jekk miż-żewġejn, iġġeddu l-wediet ta' żwieġ, inġeddu id-doni l-akkoljenza tad-doni ta' Alla. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu li aħna mitinbin, imma ejjew narfu wkoll li l-imħabba ta' Alla ikbar minn kull dnub tagħna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt tbirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marja dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u li l-kom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewit.
nitolbu. O Alla, Inti għamilt lil ibnek il-waħdini l-qassis il-kbir u ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Izrael huwa meddet minn Midjan u Gideon jitlob sinjal lil-mulej. Il-mulej jagħtih kelma qawwija u ċara. Jiena nkun miegħek. Jassilta li gwidat lil ħuna Gabriel Qari miktub tal-imħalfin. L-anġu tal-mulej ġie u qatt taħt il-balluta li hemm forfa l-wieħed ta' Ġoas l-Abiżeri u ibnu Gidon kien qiegħed jidras il-qam fil-masar biex iħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. U ddieli l-anġu tal-mulej u qallu: il-mulej miegħek, raġel qalbini. Gidon qallu: immejt li sidi, jekk il-mulej magħna, għal dan kollu. Fejn huma l-opri kbar li kienu jgħidulna bihom mis-sirrijietna u qalulna meta l-għaniex mill-Eġittu l-mulej u issa għala l-mulej talaqna u rħiena fidejn il-Midjanin. U l-mulej dallej u qallu: mur u weħles bil-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' jdej Midjan, mhux jien bagħtek. U Gidon wieġbu: idew sidi biex neħles l-Iżrael. Ara, il-familja tiegħi l-inqas waħda mit-tribu ta' Manassi u jien iż-żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu: jiena nkun miegħek. Inti tidrob lill-Midjanin bħal kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu: jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, għamilli sinjal li inti qed tkellimni. Twerabnix minn hawn sa meta nerġa' niġi ħdejk u nsib l-offerta tiegħi u nofrilek. U dak wieġbu: jien noqgħod hawn sa ma tiġi. U Gidon mar u ħejja gidi u ħaqefa tqiegħ u għamilha ftajjar bl-ħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-mera qiegħdu f'borma u ġibhom qudiemu taħt il-balluta. U l-anġu tal-mulej qallu: hu il-laħam u l-ftajjar u qiegħdhom fuq din il-blata u sawwab il-meraq. U hekk għamel. Imbagħad l-anġu tal-mulej mettar il-ħatal li kellu fidu u meżbih il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar u l-anġu tal-mulej qeb minn qudiemu. U Gidon ra l-anġu tal-mulej u qal: għasid il-mulej, jirrajt l-anġu tal-mulej wiċċ imbuċ. U l-mulej qallu: slim għalik, la tibżax, binti issa tmut. Gidon imbagħad binartal il-mulej u sejjaħlu: mulej, slim. Għadu hemm sal-lum fl-orfa ta' l-Abiżerin. Il-kelma tal-mulej. Mas-salmista jew infaħru bil-mulej issa bil-kant ta' tifħir: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Sħi qalbi u Alla sħi qalbi ħanani u ninseċanja mruħti u mal-paċe tra ħanajjem sħiljum. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħrek sidi fost il-popli, nandilek fost il-ġnus, għax mola jismewiet it-tiba tiegħek sa sħab il-fedeta tiegħek. O l-alfum jismewiet o Alla, ur il-glorja tiegħek.